Imma mbagħad hemm min jgħidlek eżempju jiena nippreferi illi wara x-xogħol dirett nibqa' sejjer training, mela anka b'dan il-proċess sempliċi illi aħna innaqsu l-ostakli, x'ostakli qed nitkellem fuqhom? L-ostaklu illi inti pereżempju trid toqgħod tmur id-dar biex tbiddel, biex pereżempju tinħażel ma nafx u mbagħad tmur it-training. Kemm ikun aħjar jekk tajt isma' jiena ħanibqa' sejjer it-training dirett wara x-xogħol. U għaldaqstant għandna diversi nies li pereżempju jiġu jagħmlu session magħna fit-3 nofs, fis-6 jew fis-7 illi huma komdi għal diversi nies, però jista' jkun ma jkunx komdu għalik ara inti x'ħinijiet tippreferi inti. Mela jekk nagħmlu din bidla oħra żgħira illi nippruvaw once li ħriġna nibqgħu barra ja ngħidu hekk mela pereżempju mort training ma tbqajt sejjer ix-xogħol jew mix-xogħol bqajt sejjer it-training, din il-bidla żgħira ma żmienu ukoll tiġi qisha xejn mhu xejn għal ħafna nies tindara jibqgħu jagħmluha. Mela dik oħra. Bidla oħra illi ma fiha kważi xejn imma tagħmel differenza wkoll hija fejn nieklu. Tgħidli da x'ħajajt. Mela isibu illi jekk jiena l-istess platt nieklu quddiem it-television jew inkella nkun fuq xi mejda x'imkien ieħor fejn ma jkunx hemm it-television imma l-mod tal-kelma qed imparla ma tal-familja. Meta qed nikol quddiem it-television hemm tendenza illi ndum aktar ma ninduna illi kilt biżżejjed. Indum aktar ma ninduna illi ntlejt. U għal xi nies dan xejn wassal. Dan iwassal biex jieklu aktar, speċjalment jekk inti apparti dak li kelli għandek fuq il-platt. Hemm ikel illi within arm's reach jgħidulu, ġifieri jekk jiena noħroġ idi. Tajjeb u fuq dik il-mejda nista' nilħaq ikel ieħor, hemm tendenza illi jekk inkun quddiem it-television niekol aktar milli naf illi hemm bżonn għax għaddi ma ndunajtx illi ntlejt. Mela bidla oħra żgħira illi ma żmien ħadd tiġi qisha xejn mhu xejn hija lina niekol fejn m'hemmx it-television. Ejja ngħidu kif inhi tagħmel kwarta mbagħad tista' tmur tara television kemm trid. Ħadd għajnek biex tifranka kaloriji fi-2023 il-qudiem. Bidla oħra żgħira hija ma' min tagħmel l-exercise. Jiena pereżempju fit-tfuliti tajjeb illum għandi 32 minn xi kbir ħafna ma meta kelli dawk il-15, 16, 17, 15, 20, 21. Kont immur waħdi l-ġim. Tafux li kont niddejja ta' ġifiera x'kont nitfa' xi headphones fuq idnejja u kont nisma' l-mużika u kont ngħaddija. Però meta ikun hemm madwarek u min jiġi jkellmek biex isaqsik hekk u min jaqbada miegħek fuq il-futbol, whatever, awtomatikament il-kwalità tal-exercise ħadd għax tgħidhom naqra jiena ġejt ta' training jew ġejt isu ħarġa, isu mort xi każin tal-futbol. Tajjeb? Jiġifieri jiena tal-opinjoni dejjem illi aħna dak li għandna nagħmluh u mbagħad il-hanging out isir wara. Mela pereżempju, fl-opinjoni tiegħi jiena nippreferi illi meta aħna nagħmlu training ikun hemm coach illi ħatajdilna jew jgħidilna x'ħanagħmlu. Kif nagħmluhom? Iduru magħna biex hawn qed nagħmluhom u jkollna ħin speċifiku. Pereżempju aħna fil-kastana daw is-sessions li semmejtilkom nagħmluhom ta' nofsija bil-ħin. Tajjeb, ħalli dak li jkun jaf illi fis-sitta pereżempju bdiet is-session, fis-sitta u nofs spiċċat is-session, għax apparti se tippjana ħajtek wara, inti tajt għandi dik in-nofsija ta' kwalità mhux qatt tinġebbed għamil xi satej il-ġim u kważi kważi jkun hemm min jgħid li tal-flok nista' nerġa' ntendlu jien għax bil-kemeri. Hemmhekk tkun letteralment qisek mort il-każin flok ma għamilt it-training. Mela li għandna nagħmluh u mbagħad nimxu għall-li jmiss.